Fit-tielet kwarta din is-sena l-att ta' passiġġieri tal-cruise liners li waslu f'pajjiżna ammontaw għal aktar minn 348,000. Dan ifisser żieda ta' kważi 56% meta mqabbel mal-istess perjodu fis-sena ta' qabel. Din is-sena rat ukoll żieda ta' 11 il-cruise liner li żaru il-port majestuż ta' pajjiżna f'dan il-perjodu, hekk kif din is-sena daħlu f'pajjiżna 108 bastimenti simili. Iż-żewġ swieq ewlenin mill-Unjoni Ewropea kienu l-Italja u l-Ġermanja, il-passiġġieri nisa ammontaw għal aktar minn 184,000 u bekk kienu jagħmlu kważi 53% ta' dawk li vjaġġaw lejn pajjiżna. Kważi 37% kienu jagħmlu parti mill-grupp tal-età ta' bejn l-40 u d-59 sena. Sa dan it-tant brabta ma' dawn iċ-ċifri pożittivi tkellimna ma' Stephen Xwiereb, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruiseport. Is-sena kienet waħda pożittiva ħafna, fil-fatt ukoll eċċediet l-aspettattivi tagħna, għax aħna ovvjament fil-budgets tagħna konna daxxejn iktar kawti peress li hija s-sena tal-kupru sew wara s-sentejn tal-COVID. Sena oħra ovvjament erġajna bdejna, dis-sena kienet b'saħħitha, però li ġara huwa li anke n-numru ta' passiġġieri li kienu abbord fuq il-vapuri eċċedew l-aspettattivi tagħna. Żied jgħid li din is-sena dan is-settur turistiku wkoll mistenni jilħaq iċ-ċifri tal-2019 l-aħħar sena rekord għat-turiżmu f'pajjiżna. Nistennew li dis-sena ħad tkun viċin l-2019, jiddependi kollox issa sa jiġri f'dal-aħħar qisu xahar u nofs li fadal tas-sena. Kellna anke feedback tajjeb anke minn nies tal-lokal, minn nies tal-belt li l-effett tal-cruise lines reġgħet jerġa' jinħass anke fuq in-negozju il-Belt Valletta.